Il-kampanja elettorali tal-Partit Laburista bit-tema l-aqwa żmien ta' pajjiżna swit €1,279,000. Dan ir-rendi kont ingħata fil-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista mill-Kap Eżekuttiv tal-Partit Gino Kawki. Kawki qal li filwaqt li l-Partit Laburista ħaseb li għamel l-aqwa kampanja elettorali bil-għal li jasal il-messaġġ, ikkunsidra li din tkun iffinanzjata mill-ġbir ta' fondi li sar. Fil-fatt fl-istess ħin il-Partit Laburista ddaħħal €1,370,000, bilanċ pożittiv ta' ftit aktar minn €90,000 wara li ntemmet il-kampanja elettorali. Ġiet mifdija kollha bis-saħħa tal-flus li nġabru fit-tliet maratoni li saru fil-kampanja elettorali u dak tawri u jeturija wkoll tal-għaqal illi bih qiegħed jitmexxa l-partit. Għalkemm din mhijiex nefqa żgħira mhijiex spiża li tirrifletti x-xogħol kollu li jkun sar u l-ispejjeż kollha li kien hemm, dan għaliex tkun inżammet ikkontrollata grazzi għas-sem ta' mijiet ta' volontira li diffiċli wieħed jistma' l-ħidma tagħhom. Mijiet illi taw ħinhom għall-Partit Laburista, mijiet illi jemnu fil-kampanja tal-Partit Laburista, jemnu fil-valuri tal-Partit Laburista, taw l-appoġġ tagħhom mhux biss bil-vot biss però anke bħinhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista spjega kif in-nefqa kienet inqas minn dik tal-2013 li kienet ukoll kampanja etwal, però l-poplu apprezza l-messaġġ tal-Partit Laburista daqs dakinhar u iktar għaliex anke saħħaħ il-maġġoranza. Biha femna lin-nies dak eżattament illi qegħdin ngħidu, il-messaġġ tal-Prim Ministru wasal bl-aktar mod ċar. Ovvjament fl-aħħar mill-aħħar in-nies bil-vot tagħhom esprimew verdett illi il-kampanja tal-Partit Laburista kienet waħda li laqtithom ħafna aktar minn dik tal-Partit Nazzjonalista li x'kienet ibbażata fuq il-verità, fuq l-onestà u fuq il-viżjoni għall-futur għal dal-pajjiż.